Huwa ċar li l-gvern għamel froġa medjatika b'deċiżjoni bla sens li jaqbad jippubblika l-liġi tal-impjanar il-ġimgħa bla kliem u bla slim u beda jitkellem fuqha tnejn ta' wara. In-narrattiva kienet laħqet saret u issa l-gvern qiegħed minn taħt biex jikkonvinċi lin-nies ġenwini dwar bidla li hija essenzjalment tajba. Hekk iddikjara fuq il-midja soċjali l-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta kiteb pubblikament fl-istess ħin li Roberta Bela kienet jitkellem fuq ir-Radju Laburista biex jħodlu it-tapit minn taħt saqajh. Fuq Facebook Joseph Muscat għamel speċi ta' fact checker li kompla jitfal melħ fuq il-ferita. U għalkemm fi kliemu jara aspetti pożittivi f'dawn l-abbozzi xorta wera biċċar li hemm punti li qed isemmu laqdiet ambjentali illi fil-verità huma fatti. Fost dawn Joseph Muscat irrefera l-fatt li l-Ministru se jkun jista' iġeddet permessi skaduti. Muscat jgħid li l-NGOs għandhom raġun u m'għandux għalfejn idaħħal dan il-poter. Joseph Muscat ikkonferma wkoll li l-policies il-ġodda se jiġu fuq il-pjani lokali. Intant il-Prim Ministru Roberta Bela waqt l-intervista fuq il-One ikkonferma li se jibqa' dej romblu bir-riforma tal-ippjanar minkejja li kulħadd qed jikkritika din ir-riforma inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Bela jażel li ma jitirax din il-liġi u qed jgħid li se jibqa' jibdel fiha. Li din mhijiex riforma li se tiġi jew ixxutjata għal quddiem jew li mhijiex sessi. Fost dawk li skellmu kontra din il-liġi tal-ippjanar kien hemm diversi NGOs fosthom din l-Art Helwa, flimkien għall-ambjent aħjar, Friends of the Earth Malta, Moviment Graffiti u Nature Trust, flimkien mal-Partit Nazzjonalista li minnaħa tiegħu ressaq mozzjoni importanti fil-Parlament sabiex din il-liġi tal-ippjanar tiġi irtirata.